It-tħejjiet min-naħa tal-Kummissjoni Elettorali għall-appuntamenti elettorali ta' 15 oħra huma avvanzati sew u s-sibt li ġej issir votazzjoni bikrija li fija jistgħu jixħtu l-vot tagħhom eluf ta' elettori. Fl-ewwel ta' Ġunju jivvotaw dawk li fit-8 ta' Ġunju ser ikunu msefrin jew jafu li ser ikunu rrikoverati fi sptar. Se jivvotaw ukoll ġimgħa oħra residenti ta' San Vincenz de Paul u f'diversi djar tal-anzjani, ir-residenti tal-Faċilità Korrettiva ta' Kordin u l-membri tal-Kummissjoni Elettorali. Jibqa' mbagħad jumejn oħra ta' elezzjoni bikrija kif spjega ba' TVM News il-Kummissjonarju Elettorali Prinċipali Joseph Camilleri. 3 l-4 ta' Ġunju ħajjivvotaw dawk il-persuni li sa jkunu qed jaġixxu bħala Assistant Electoral Commissioners fil-ġranet tal-votazzjonijiet differenti. U jivvotaw ukoll il-Korp tal-Pulizija. Jiġifieri dawk jivvotaw it-3-4 ta' Ġunju. Umbagħad fis-6 ta' Ġunju ikonna l-isptarijiet Mater Dei, Karen Grek, l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex u Monti Carmeli. Fil-proċess kollu se jintużaw total ta' 1600 kaxxa tal-votazzjoni maqsuma nofs b'nofs bejn tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali. Intant il-5 membri li se jiffurmaw il-Kunsill Lokali tal-Iżgħar Lokalità f'Malta l-imdina għal 5 snin li ġejjin huma magħrufa diġà dan minħabba li għall-elezzjoni tal-Kunsill Lokali kontestaw 5 persuni li huwa l-ammont meħtieġ biex jiġi ffurmat il-Kunsill tal-Imdina. 4 kandidati kontestaw f'isem il-Partit Nazzjonalista u kandidat f'isem il-Partit Laburista. Il-Kummissjonarju Elettorali Prinċipali Joseph Camilleri konferma li l-votanti tal-Imdina mhumiex se jivvotaw għall-Kunsill Lokali. F'dan l-isfond TVM News staqsar is-Sur Camilleri kif se jiġu eletti s-Sindku u l-Viċi Sindku tal-Imdina. Dan billi liġi tal-Kunsilli Lokali tistabilixxi li dawn il-karigi jimtlew mill-kandidati bl-akbar ammont ta' voti mill-partit li jġib il-maġġoranza f'dik il-lokalità. Hemm skeda speċifika, skeda numru 7 fil-liġi tal-Kunsilli Lokali fejn tindika l-mod ta' kif għandhom jiġu eletti. Bażikament il-proċess fi ftit kliem huwa li jażluhom imbagħad il-Kunsilli ra votazzjoni meta jiltaqa' l-Kunsill. Fl-Imdina hemm kamra ta' votazzjoni waħda fit-Torri tal-Istandard fid-daħla tal-Belt is-Siekta li se tintuża biex il-votanti jivvutaw biex jiġu eletti s-6 Ewroparlamentari Maltin.